Qari mill-Evanġelju ta' Luqa. F'dak iż-żmien id-dixxipli kienu qegħdin jitarfu x'ġralhom fit-triq u kif għarfu l-Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kienu għadhom qegħdin jitkellmu għan nifsu waqaf nofsu għalilhom: Islim għalikom. Huma twerru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantażma. Iżdu għalilhom: Għaliex tħawwadtu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja, jiena hu. Missuni u ifhmu li l-Ispiritu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. Huwa jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Billi huma bil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemmnu u baqgħu mistaġba għalilhom: Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? U resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija, ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom: Dan kien sewwa sew il-kliem li jettilkom meta kont għadni magħkom, li jeħtieġ iseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u s-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. U qalilhom: Hekk kien miktub li l-Messija jbagħti u jqum mill-imwiet fit-tielet jum, u li l-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm tixxandar f'ismu l-indiema għal maħfra tan-nubiet. Intom xhud ta' dan. F'dan it-tielet ħadd tal-għid għandna evanġelista ieħor, Luqa, li qiegħed jagħtina dan l-episodju fejn fih naraw il-Ġesu jerġa' jidher lill-Apostli tiegħu. Meta Ġesu der quddiem l-Apostli baqgħu mistaġba u baqgħu jiddubitaw jekk hux veru kien Ġesu jew inkella xi fantażma. U allura Ġesu biex iwassalhom li verament huwa hu, jgħidilhom biex ituh xi ħaġa x'jiekol. U fil-fatt l-Apostli jtuh biċċa ħuta mixwija. Ġesu jurihom imma li dak li ġara kellu iseħħ kif kien intqal diġà permezz ta' l-Iskrittura. U allura naraw il-Ġesu li jispjegalhom dak li qal Mosè fil-liġi, dak li qalu il-profeti fil-kotba tagħhom u anki wkoll fis-salmi. Ġesu jurihom anki kif wera lil dawk iż-żewġ dixxipli Temmaws li kienu qegħdin jirritornaw minn Ġerusalemm għal raħal tagħhom, u rihom li l-Iskrittura hija xhieda ċara li huwa tassew qam minn bejn l-imwiet. L-Iskrittura l-kelma t'Alla li hija vera, li ma tikdibx il-kelma t'Alla, imma turina il-verità. U allura Ġesu rrid isaħħaħ lill-Apostli tiegħu fil-fidi, rrid jippreparahom għal missjoni li huma kienu se jwettqu meta kien ser jibagħthom fid-dinja kollha biex ixandru il-kelma tiegħu. U naraw allura lil Ġesu jerġa' jisħaq fuq il-fatt li l-Messija kellu jbagħti, kellu jmut, imma wkoll kellu jqum minn bejn l-imwiet. F'dan it-tielet ħadd allura tal-għid il-Knisja qiegħda tistedinna biex aħna tassew nemmnu f'Ġesu li huwa ħaj. Ġesu li huwa ħaj fostna, Ġesu li huwa ħaj fil-Knisja tiegħu. U Ġesu llum ukoll qiegħed jistedinna u qiegħed jibgħatna biex immorru nxandruh. Nuru li huwa ħaj billi ngħixu il-valuri li huwa għallimna, ngħixu il-Vanġelu li huwa tagħna. Il-paċi